Il-Union tal-Għalliema l-MUT fetħet każ quddiem it-Tribunal Industrijali f'isem Mario Mallija. Ftit tal-ġimgħat ilu Mallija li kien surmast tal-Kulleġġ San Albert il-Kbir tal-Belt tkeċċem il-kariga li kien ilu jokkupa l-aktar minn 16-il sena. Il-kulleġġ huwa tal-Ordni Dominikana. Il-Union qalet li qed tagħti s-sapport kollu tagħha kemm lil Mario Mallija kif ukoll lill-istaff tal-iskola u stqarret li l-kol trid issir ġustizzja magħhom. Il-President tal-MUT Marco Bonnici spjega li fil-jiem li għaddew il-Union ħadet numru ta' passi oħra fosthom li twieġeb għall-ittri legali li ddiskrivithom bħala intimidatorji mir-rettur tal-kulleġġ fil-konfront ta' 3 edukaturi tal-kulleġġ. Aħna nansapportew Sur Mallija mill-ewwel minn kien hemm finalment dak il-final warning, famous final warning. Uħan komplen support jaw bħala MUT, kemm blajnuna tagħna unka lajnuna legali qed nagħtu l-Sur Mallija. Fuq kollox nemmnu li ditkeċċija hija inġusta u dan huwa il-post fejn irridu nippruvaw propju dan. L-ex kap tal-Kulleġġ San Albert il-Kbir qal lil One News li tkeċċija tiegħu hija waħda inġusta u illegali. Mallija qal li taħt it-tmexxija tiegħu ittieħdu diversi inizjattivi li waħda minnhom kienet tinvolvi l-ħolqien ta' kultura ta' tlaqqih ta' tfal b'realtajiet differenti permezz ta' spazju apposta fil-kurrikulu li kien jismu Meet. U għalmenta li r-rettur u l-bord tal-kulleġġ iddeċidew li waqfu dan is-suġġett li ilu hemm sentejn. Aħna għaddejjin jiena kelli l-possibiltajiet li nagħti l-veduti tiegħi jidher li min-naħa tal-Provinċja Dominikana damu ħafna biex jippruvaw joħorġu b'xi forma ta' risposta. Fil-qorti issa jkun l-possibilità illi l-affarijiet kollha illi nħossu illi kienu ġusti din it-tkeċċija u mbagħad ovvjament jibdew ħerġin. Min-naħa tagħhom ir-rettur tal-kulleġġ il-Patri Aron Zara u l-bord tal-kulleġġ qalu li jemmnu li se ssir ġustizzja permezz ta' Tribunal Industrijali. Ir-rettur qal lil One News li tmiem tal-impjieg tal-ex surmas tal-iskola ma kellux jaqsam xejn mal-prinċipji li mexa bihom, inkluż dak tal-inklużjoni. Huwa sostna li tmiem tal-kariga ta' Mario Mallija bħala kap tal-iskola kien jorbot fuq responsabiltajiet li kienu ilhom jakkumulaw u li baqgħu ma ġewx solvuti. Aħna nilqgħu dan il-pass għax dak huwa l-forum xieraq fej inti jinstema' dan il-każ mod ġust. Jiena u l-bord għandna fiduċja fil-tribunal u ma nsibu l-ebda oġġezzjoni li aħna hemmhekk fit-tribunal nippreżentaw il-każ tagħna wkoll bl-għajnuna legali tal-kulleġġ tagħna.